Il-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' The Shift News, Caroline Muscat, fetħet libel fil-konfront tal-Prim Ministru Robert Abela wara li f'kummenti mal-ġurnalisti quddiem il-Parlament akkuża lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet online bħala blog ta' fake news illi tikteb gideb biss. Abela qal dan f'kumment illi ta' lil Malta Today fejn kienet jipprova jiġġustifika il-liġi kontroversjali tal-Gvern Laburista illi jirristrinġi l-inkjesti maġisterjali li jinfetħu minn ċittadini privati. Liġi illi qed tiġi proposta wara li l-avukat Jason Azzopardi talab għal ftuħ ta' bosta inkjesti maġisterjali fuq allegata abbuż ta' fondi pubbliċi mill-Gvern. Abela żied li l-unika għan ta' The Shift huwa li jippromuovi fake news u il-ħażen fejn qal li 90% tal-istejjer li jirrappurtaw ikollhom kontenut ta' rapporti folozz. Caroline Muscat qalet illi mhuwiex aċċettabbli li Abela illi huwa l-Prim Ministru ta' pajjiż fl-Unjoni Ewropea jattakka lill-midja indipendenti u minflok għandu jassigura illi se jinqabdu l-persuni illi jabbużaw mill-fondi pubbliċi. Sa issa Abela ġie kundannat minn diversi nies u pjattaformi fosthom l-Għaqda Internazzjonali Reporters Without Borders illi kundannaw għall-attentat tiegħu biex jiskredita The Shift waqt li jipprova jiġġustifika liġi illi tista' tagħmel ħsara sostanzjali lill prosekuzzjoni tal-każijiet brabta mal-korruzzjoni.